Is-sibt filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar lil Polly Muscat u lill-familja tagħha. Mara ta' 65 sena li tlaħaq max-xogħol tar-raba u max-xogħol tad-dar. Minn barra l-impenji tagħha bħala omm u nanna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg irrimarka dwar l-importanza tal-bilanċ li wieħed għandu jsib bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. Huwa tkellem dwar il-pjan li għandu l-Partit Nazzjonalista kif ser ikompli jistinka għal aktar għajnuna, aktar parental leave provdut mill-gvern sabiex il-ġenituri u t-tfal igawdu aktar lil xulxin. Imbuttajna l-qoddim pjan fejn ikun hemm aktar bilanċ bejn ix-xogħol u bejn il-ħajja li inti tgawdi lill-eżiz tiegħek, tgawdi l-familja tiegħek. U dana nistgħu nilħuh b'dak illi qegħdin aħna mmexxu l-qoddim fil-pjan tagħna billi ikun hemm allura aktar għajnuna, aktar parental leave, aktar paternal leave u aktar leave biex il-familji tagħna, il-ġenituri tagħna ikun jistgħu jgawdu lil uliedhom u t-tfal ikun jistgħu jgawdu lill-ġenituri tagħhom. Bernard Gregg insista li kull mara għandha valur u tali rispett u ringrazzjament m'għandux biss niftakruh tul dan il-jum speċjali, iżda kull ġurnata. Kull mara għandha valur kemm jekk hija għandha karriera, kemm jekk il-karriera tagħha ddeċidiet li tkun qiegħda d-dar biex anke tkun tista' trabbi l-familja tagħha. L-apprezzament tal-kwalitajiet sbieħ illi ġib madwar il-mejda l-mara, madwar il-mejda tad-diskussjoni, madwar il-mejda tad-dialogu, madwar il-mejda tal-ħidma. Il-mara għandha il-kwalitajiet illi lil din is-soċjetà tkompli s-saħħaħa kif dejjem għamlet. Sa minn età żgħira Polly spjegat li dejjem trabbit fir-raba u hekk baqgħet. Fost il-ħafna impenji li għandha hija dejjem provat issib bilanċ kemm bejn il-ħajja personali tagħha u l-ħajja tax-xogħol. Dan minkejja li l-għalqa tirrikjedi ħafna ħin u attenzjoni hi qatt ma naqset milli tkun preżenti fil-ħajja ta' uliedha. Ngħidu m'għamlu kuraġġ għax dana kulħadd iċ-ċirkostanzi tiegħu u x-xogħol tiegħu, jiġifieri jiena mod għax mhux kulħadd les li jaħdem f'dun ix-xogħol illum nqatew ħafna jiġifieri. Imma kulħadd għandu xogħol tiegħu kulħadd tapprezzu tiegħu, ġifieri tagħmel mill-aħjur tipprova tqassam ix-xogħol l-ewwel ikollek tagħmel ix-xogħol huwa il-ħajja trid illum ma tistux toqgħod ma taħdimx. Jakkumpanjaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm preżenti wkoll is-sinjura tiegħu Mary Gregg, id-deputati Tony Bezzina, Graziella Tard Previ u Jen Isabella Ketkuti. Flimkien mat-teżorier tal-partit Veronika Perici Kalascione u l-uffiċjal tal-MNPN Mary Claire Zammit.